ċavetta għal-futur, xini eżattament din l-inizjattiva? Min huwa l-moħħ wara dan il-proġett u min jista' jibbenefika minnu? Għaliex inizjattivi bħal dawn jistgħu jkunu utli kemm għall-persuni b'diżabilità intellettwali kif ukoll għall-pubbliku in ġenerali? Kif tħares lejn din l-għodda diġitali l-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem? Għal dan u aktar segwu l-programm Mejja fuq TVM News Plus.